Allura, aħna xirridu nagħmlu, Brian? Irridu naqbdu ngħidu isma' ħi. Jiena naf li għandi bżonn nibdel dik u dik. Naf li għal-bidu bħal kwalunkwe bidla oħra mhux ħadkun faċli, però naf li għandi bżonn nagħmilha. Iktar ma nidra nagħmilha malajr, iktar il-qudiem ħanejt ara flok ma pereżempju jiena drajt f'Settembru, drajt nagħmilha issa fil-bidu ta' April. Għaliex, għax kelli l-aħħar ġimgħa ta' Marzu qed nagħmel dak l-effert pereżempju li nqum l-ewwel ħaġa filgħodu u flok ma noqgħod nitażżen u noqgħod nara television qed naqbad imur il-ġim. Mela ħadd deċiżjoni li minn għada filgħodu nibda mmur il-ġim. Għamilta darba, darbtej, tlieta, erba' ġimgħatej, f'daqqa waħda saret parti mill-programm tiegħi. Jgħaddi żmien u ngħid ara naqra jien fejn soltu fl-aħħar tax-xahar dejjem ingerger nagħti xi tnejn fuq zaqqi għax qed nitqawwad u darba qed ngħid ara Marelli ċindorin ħajkolli nissikka oħra pereżempju għax qed jaqgħod. U s-sodisfazzjoni. Illi inti xorta għadda żmien għax iż-żmien ma jistenna l-ħadd, però skonċi tkun għamilt. Ġifieri dit tajba, ħafna jgħiduli għax nejja pereżempju jekk nagħmel it-training jien naf b'mod regolari, pjuttost il-kontra. Tista' tgħid anke inti Brian, illi inti tiġġenera iktar enerġija mhux biss għal ħajtek in ġenerali, però anke speċifikament pereżempju fuq ix-xogħol. Ħadd tħossok iktar bright, ħadd tħossok iktar attent għal dak li qed jgħidulek. Ħajkollok anke iktar update ittella iktar xogħol f'qasir żmien. Ġifieri. Kif ma bdejtx qabel. Kif ma bdejtx qabel, ma dik il-ħaġa, ma jiena ma nħobbx ngħid lin-nies issawtux lilkom infuskom bażikament. Ġifieri inti tgħidx wara x'għamilt bejdi ma bdejtx sitt xhur ilu, issa bdejt illum l-importanti. Importanti li bdejt. Però ddeċidi issa. Tgħidx isma' imbagħad nara. Irridu naqbdu l-barri miqrunu Brian letteralment u ngħidu din hija problema li għandi jien. Xbajt ma norqod sew bil-lejl, xbajt dari uġani, xbajt inħares lejn zaqqi u nara kbira, xbajt niprofa ħwejjeġ forsi li anke għandi jiena stess u m'għadhomx jiġuni, mela wasal iż-żmien iva, minn għada filgħodu ħanibda jiġri li jrid. U ħanibda mhux bil-fors bi pjan perfett, mhux se ngħid ara, mela ħanqum dak il-ħin bleżatt, ħanasal il-ġim dak il-ħin bleżatt, ħanagħmel dak it-training bleżatt. Le, kull pjan jinbidel biż-żmien Brian. Mela jiena forsi ngħid isma' ħanqum fis-sitta, però għal mod tal-kelma qod naqra buġieħ taras u qgħod minflok fis-sitta u nofs għal mod tal-kelma. Imma għall-inqas naf li xorta fis-sitta u nofs ħanlesti u nitlaq lej il-ġim għal mod tal-kelma. Biż-żmien dejjem tirranġa u timmodifika fuq dak il-pjan sakemm tant ikun tħossu komdu għalik, tant tħossi li qed dik ir-riżultati, illi inti kważi ma tibdlu ma xejn. Kombattanti anke tibda tara r-riżultati u mbagħad awtomatikament inti tiġi addicted. Prosit. Il-kelma għax inti taf li dak l-investiment li qed tagħmel ta' ħin, ta' flus, forsi ta' enerġija, qiegħed itik ir-riżultati u n-nies ikollok tgħidilhom isma' ħi. X'tippreferi bej għal mod tal-kelma li tħares lej il-bank account u tara X amount imma fl-istess kien imdejjaq bik innifsek għax tajt le għal kollox, għax minn dak it-tip li l-flus tonfqu fuq l-imbarazz biss, jew tħares lej il-bank account forsi jkun daqsxejn inqas milli rajtu ma tħossok persuna free, tħossok persuna illi kapaċi tagħmel li għandek aptit. U awtomatikament anke dak l-istess investiment li inti investejt bħala flus, il-qudiem ħajrendilek xorta għax hekk inti bniedem iktar pożittiv. Anke fuq ix-xogħol ħadd attira iktar karigi importanti għax jaraw bħala bniedem tajjeb, entużjast, tafmur man-nies, enerġetiku, li huma ingredienti jagħmlu differenza enormi. Totali. U anke mhijiex sew, ħanitkellmu kif inhu l-fatt Brian, illi inti f'każ li pereżempju żewġ persuni identiċi tajjeb mela għandhom l-istess kwalifiċi, għandhom karattru simili, eċetera, eċetera. Ejja ngħidu li għandhom kollox ugwali, l-istess età, l-istess ġeneru kollox. Fair enough, tajjeb li jiġri, sfortunatament jew fortunatament, huwa illi normalment l-employer ħajmur għal dik il-persuna iktar li attraenti. Meta qed ngħidu li kollox huwa ugwali. Tajjeb għax imbagħad jista' jkun hemm fatturi oħrajn. Imma dik diġà huwa minkejja li forsi mhijiex ġusta daqshekk għax aħna mhux sew li niġġudikaw skont l-apparenza, però huwa fatt. Issa jew ħanaċċettaw li dan huwa fatt. Għal kulħadd jew ħanqod ngħid leħi mhux sew ta' jiena ħanibqa' niekol għax jekk irid l-employer jimpjegani jekk le. Tajba. Toqgħod titlef l-opportunitajiet hekk mhux sew. Tajjeb jiġifieri, vera aħna nitkellmu fuq l-exercise u fuq l-ikel, però fejn ħajwassalni dan l-exercise u dan l-ikel meta jiena nagħmlu kif suppost u b'mod professjonali. U nindunaw li kollox jitlaq minn hemm. Hemm min jgħid li pereżempju għandi ċans għal kollox, għat-tfal, għar-raġel, għax-xogħol, però m'għandix ċans għalija. Li ma jindunawx huwa li jekk huma barra minn fuqhom jew jimirdu,
jew ma jibqgħux istess persuni enerġetiċi u b'saħħithom li kienu qabel, kollox awtomatikament ħajbda jikrolla. Jibatu huma u n-nies ta' madwar. Ibatu ta' madwarhom u kull ħaġa li tmiss magħhom bażikament. Jiġifieri kemm importanti Brian illi mhux ġast narawha bħala iwa ta' ħaniċċaqlaq naqra, jew iwa ta' ħanikol xi ħaġa aħjar minn oħra, għax kull qattra li tagħmel illum repetittivament tajjeb ħadħallilek il-frott il-qudiem. Mela inti għalhekk tittajt iwa ħanideċidi issa għal mod tal-kelma jien illi minn għada ħnibda niċċaqlaq. Għax dak li ħaninvesti għada u kull ġurnata wara għada jew kwalunkwe ġurnata li tkun ħanara riżultat tagħha fil-futur riċenti aħseb wara fil-bot. Biex inġib eżempju wieħed ħalli jifhimni kulħadd. Immaġa qed inġemma 1 euro kuljum. Wara sena dawk saru 365. Tajjeb, wara sentej saru kważi 800. Mhix xi wieħed li n-numri nġibhom hekk, imma bażikament ġifieri ara daqsxejn kemm imbagħad biż-żmien kemm ħanaraw riżultati tajbin. Saħħitna l-istess minn ġewwa u anke minn barra. Ġifieri dan anke jkollna ħafna nies aħna illi jgħidu li isma' mort għand it-tabib biex nċekkja daqsxejn riżultat tad-dem. Iwa tal-kolesterol ġie ħafna aħjar, il-pressjoni aħjar, mhux kollha frott. Mhux aħjar inti milli toqgħod tiftaħ filgħodu il-bottijiet tal-mediċina waħda f'waħda għaddejja. Huma affarijiet li trid taħdem għalihom. Taħdem għalihom. Huma affarijiet naturali illi n-natura tinklina lejhom. Kemm ħandumu aħna, Brian, niddeċiedu, għax dik it-tajba, li inti tiddeċiedi li tmur kontra n-natura deċiżjoni wkoll. Ġifieri qed niddeċiedi li nagħżel dak li kell li mhux tajjeb għalija, flok li kell li naf li hu tajjeb għalija. Jew qed niddeċiedi li noqgħod bil-qiegħda flok ma naf li għandi bżonn niddeċiedi li niċċaqlaq. L-indu longer għana bata natura ħatajlek hi. Inti jiena provajt nurik, provajt nalmek, provajt intik l-indikazzjonijiet bħal uġieħ, bħal ma nistax norqod sew, u inti njorajt kollox, ma nissa, bum, għara x'għandek. Problematek. U bil-mod il-ħajt tibqa' tikrolla. U miegħek nizzel il-kulħadd. Ħafna nies ukoll jibdew jaqtaw qalbhom ukoll għax jaħsbu li jkollhom bżonn ħin twil il-ġim u ħin twil ta' eżerċizzju. Mentri din hija idea żbaljata. Kbira. Għax bejwet u ieħor x'ikemm ikun l-aħjar li jitrenja persuna. Kif dejjem ngħidu Brian, inti kwalunkwe ħaġa li tagħmel, mela jekk jiena qabel kont niċċaqlaq 5 minuti, u issa qed niċċaqlaq 10 qed nagħmel 100% iktar tal-li kont nagħmel sa ġimgħa ilu pereżempju. Tajjeb, akseb wara, jekk aħna nibdew nieħdu l-affarijiet bis-serjetà. Jekk ngħid isma', jiena ħanibda nagħmel nofsija intensiva. F'dik in-nofsija sa intensiva dejjem qed ngħidu Brian, bħal kwalunkwe post professjonali ħajkonfermawlek illi inti dak l-exercise huwa tajjeb għalik li tista' tagħmlu, ħajkollok anke clearance jgħidula mit-tabib biex inti tkun ċert illi tista' tagħmel kwalunkwe tip ta' eżerċizzju tajjeb. Mingħajr kliem, mingħajr mobile. Bravo, importanti immensament, ħallu kollox fil-basket, nagħmlu silent, tajjeb. U tajt jiena ħanagħmel l-eżerċizzju l bih inħoss qalbi literalment ħierġa, imma dak l-investiment ta' nofsija ħajrendi għal tul ta' żmien. Studji sabu li meta nitrenja b'mod intensiv, Brian, għal ammont twil ta' sigħat anke wara l-workout stess, nibqgħu naħarqu l-kaloriji, di vera interessanti. Fil-waqt li kieku ġas noqogħdu niċċaqalqu bil-mod, minkejja li għas-saħħa huwa tajjeb ħafna, in terms ta' kemm ħajbqgħu jinħarqu kaloriji wara s-session, ħajkun ħafna inqas. Għandek nofsija u tgħid għandi nofsija sew. Nofsija sew, jiena ħanagħmilha ma' persuni illi huma bħali forsi qegħdin xi grupp u aħna kollha l-istess ambizzjonijiet, hemm trainer li qed jiggwidana fuq suppost nagħmlu ħalli jara li ma nweġġawx eċetera, eċetera. U hemmhekk nimmiraw li ngħid isma'. Permezz hekk jiena mhux biss qed inħossni ħafna aħjar, mhux biss qed nidher aħjar, imma awtomatikament kwalunkwe nies li qegħdin madwari ħadd id-deċiżjoni li anke għalihom kollox jitla l-fuq, kollox jimprovja. Tkun persuna aktar happy, iktar enerġetika, iktar għandek abtit taħdem, xemm isbaħ mill-ħajja milli tkun il-vera bniedem kif suppost. Eżatt. Matteus, grazzi ħafna tal-li kont magħna ejja ħanfittxu niddeċiedu. Ejja niddeċiedu ħanibdew. Grazzi ħafna Matteus, appuntament flimkien issa jkun anke għal-ġimgħa d-dieħla, aħna minn hawnhekk ħammorru għal ftit riklami u eżattament kif niġu lura ħaterġgħu ssibuni fil-kċina fejn hemmhekk ħankomplu b'aktar tisjir.